Il-presepju jibqa tema ċentrali tal-festi tal-miliet. Presepista passjoni kbira għal dan id-delizzju, tant maħbub mill-Maltin, nitkellem ma' TVM News dwar in-namra tiegħu mal-presepi li bdiet minn xkunitu u ma ħallietu qatt. Fil-garax tiegħu f'Ħażabbar, Jean-Pierre Mifsud trasforma l-ispazju fir-rakkont tal-ġrajja tal-miliet. Iltaqat miegħu Ruta Majra. Jiena kull sena dal-presepju nkissru, jiġifieri jiena nibda ġeneralment dejjem wara l-festa tal-Madonna tal-Grazzja. Jiġifieri fl-ottava jiena nisparixxi il-ħbieb tiegħi ma jrawniex iktar, jintafgħu kuljum naħdem dan il-presepju. Jean-Pierre Mifsud jitkellem passjoni kbira dwar il-bini tal-presepji kull sena wieħed ġdid mill-qiegħ. Ma jinbidlu qatt il-personaġġi xogħol Malti minn idejn Jasmine Mikallef kull sena jintroduċi personaġġi ġodda. L-attenzjoni għad-dettall fil-presepju ta' Jean-Pierre tikxef talent kbir f'dan id-delizzju tradizzjonali f'Malta. Ħidma kontinwa għalli minn Settembru sa Diċembru biex lejn nofsi xar tal-miliet jiftaħ il-presepju għal pubbliku. Ġablo u ġibs u kollha tal-boċċi, it-tlet materjali ewlenin u kollox idur mal-grotta. Il-parti ċentrali tal-ġrajja ta' Ġesu Bambin. Din is-sena Jean-Pierre kellu lit-tifla tieħdaq qatit. Dis-sena l-xogħol taż-żebgħa kien fedej it-tifla tiegħi. Xtaqt li ebbes kienet qed tistudja f'skola tal-arti, xtaqt li inti għad ċans li tipprova tagħmlu. Jiena telax irrid u ifhemitni u ħadet l-intrigu li tagħmlu kollu hi. Wara sentejn ta' pandemija, Jean-Pierre għall TVM News li l-respons tal-pubbliku kien wieħed eċċezzjonali. Dis-sena ngħidlek in-nies splodew. Meta ngħidlek splodew, splodew in-nies u anke minn kummenti ta' ħbieb tiegħi, in-nies qed jiġru jfittxu il-presepja għandhom laċċ għal dawn l-affarijiet. Jalla nibqgħu hekk. Il-presepju li rama Jean-Pierre Mifsud jinsab f'Ħażabbar u jibqa' l-wiri sa 8 ta' Jannar.